f'dan iż-żmien ta' challenge, ta' testing li pajjiżna u biċċa kbira mid-dinja wkoll għaddej minnhom. Il-mulej huwa tajjeb u bħalma għaddejna minn żmien ieħor qabel, id-dinja għaddiet minn ħafna żmien diffiċli u blajna Alla dejjem għaddejna minnhom ukoll noħorġu minn dan iż-żmien diffiċli. Żommu għajnejkom fuq il-mulej, ittamaw fil-mulej, il-mulej żgur ma jiddiżappuntanix. U f'dan iż-żmien, iż-żmien li qegħdin fih, ma naħluħx, imma nitulizzaw dan iż-żmien li għandna biex iktar nersqu lejn il-mulej. U nixtieq inħeġġitkom biex dawk kollha li intom qed issegwu bħalissa dan iż-żmien li għandkom fid-djarkom, ma tistgħux tmorru knisja, komunitajiet jew xierek. ħafna minnkom forsi laqas ċertu xogħlijiet ma tistgħu tmorru. Inħeġġitkom biex dawk minnkom li għandkom il-ġuħa l-kelma Alla tqattaw ħin taqraw il-kelma kuljum, titolbu, tfaħru l-mulej u tagħmlu żmien fejn tistudjaw il-kelma, speċjalment żmien bħalissa fejn intom tistgħu tqattaw ħin taraw iktar il-kelma, taraw iktar il-videos ta' tagħlim. Fuq il-programm tagħna, għandna l-programm ta' ħabbejtek, tistgħu ssibu ħafna messaġġi li jkunu ta' inkoraġġiment u sosten spiritwali għalikom fuq il-programm ta' ħabbejtek, tmorru YouTube u daħlu l-kelma ħabbejtek. U jitilgħu il-programmi u iċ-channel ta' ħabbejtek u għamlu like u subscribe ukoll. Ukoll tista' tmorru fuq iċ-channel tagħna ta' River of Love Christian Fellowship. Hemm il-live stream li ħafna minnkom tkunu qegħdin tarawh bħalissa. Hemm ukoll il-channels oħrajn, River of Love Christian Fellowship Malta, River of Love English u hemm channels oħrajn. Għamlu like u subscribe għalihom ħalli f'dan iż-żmien tissaħħu spiritualment. Tissaħħu spiritualment. Alleluja, glorja lil mulej. Ejja nitolbu u nlestu ruħna għal-kelma Alla. Ejja nitolbu u nlestu ruħna għal-kelma Alla. Ejja nħarsu flimkien lejn il-mulej u nitolbu flimkien. Missi Qaddis, grazzi tal-kelma tiegħek. Grazzi llum li nistgħu nirċievu l-kelma qaddisa tiegħek u nkomplu nikbru u nkomplu niġu trasformati dejjem iktar fi xbija tiegħek Ġesu. Spiritu Santu hu over, mexxini, illuminani, u għatini ġuħ u għaċ għal-kelma qaddisa tiegħek u għatini revelazzjoni. Missi Qaddis qalbija miftuħa biex nirċievi l-kelma tal-mulej għal-glorja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru u rċievu, morru iftħu il-kelma tagħkom, il-Bibja tagħkom ħalli flimkien inħarsu lejn il-Bibja. Llum minix ħankompli nitkellem fuq dak li tkellimt il-ġimgħa l-oħra u l-ġimgħa ta' qabel u daw l-aħħar kważi 4 ġimgħat, kważi 5 ġimgħat tkellimt fuq il-profeta, il-profeti folot, profeti ġenwini, il-Knisja profetika. U llum ħanitkellem fuq xi ħaġa li ma tantx nisma' messaġġi minn bosta predikaturi, bosta anka li nirrispetta jiena wkoll. Ma tantx smajt pritkar jew messaġġi u tal-in fuq dan il-messaġġ partikolari. U mhijiex xi waħda minn dawk il-kliem illum li ħajġeluk taqbes u tiġri l-awlem u jinnaqaf u tajjat ħalleluja. Però huwa messaġġ li nemmen bl-Ispiritu Santu iġġelna nħarsu f'qalbna. Nħarsu l-ġewwa f'qalbna. Ħamorru fi ktib ta' Mattew kapitlu 5. Mattew kapitlu 5. Mattew kapitlu 5. Fl-iskrittura fit-tieni Korintin kapitlu 13 Pawlu jgħid lill-Korintin: Qarblu qalbkom biex taraw fejn intkom fil-fini mal-mulej. Qarbel qalbek, iċċekkja qalbek, ittestja qalbek fejn inti mal-mulej.
Matteo 5 huwa dak il-kapitlu popolari li jitkellem il-kliem ta' Kristu ta' fuq il-muntanja u huwa kliem li għal kull vers tittamel mill-inqas imqar sija pretka. Sija talim għax fi ħafna x'titgħallem u xwieħed jarbel minn dan il-kliem f'Matteo kapitlu 5. Ħafna min-nies jixtiequ naħseb jiena nassumi li ħafna minnkom li taraw dal-messaġġ tixtiequ li xi darba intom taraw il-Alla, taraw il-mulejn. Mhux kull min imut awtomatikament ħajjara lil-mulejn. Infatti, laqqas kull min huwa Kristjan ma awtomatikament ħajjara lil-mulejn. Kull min huwa Kristjan, ġifieri ħanamlu klawżola llum. Ġieli nħobb nagħmel messaġġi bil-klawżoli. Il-klawżola tal-lum hija din. Number 1, illum ħanaqsam in-nies kollha li jistgħu jaraw dal-messaġġ fi 3. Number 1, dal-messaġġ mhuwiex għal-dinja, mhuwiex għad-dinja, mhuwiex għan-nies li m'għandhomx il-Kristu jew għan-nies li ma jridux jafu bi Kristu fil-ħajja tagħhom. Dal-messaġġ mhuwiex għalihom. Dan il-messaġġ mhuwiex lanqas għall-Kristjani każwali, dawk li qed jieħdu l-mixja tagħhom fil-mulej b'mod każwali, b'mod għalax għan xej jew qishom ma importanix, jiġri, jien okay. Dan huwa messaġġ għall-Kristjani serji. Għall-Kristjani mhux biss li jridu jisalvaw bi brix, imma l-Kristjani li anka li għalkemm ukoll ħajsalvaw jixtiequ jaraw il-Alla. U hemm klawżola partikolari, infatti l-Iskrittura tallimna li fil-ġenna hemm livelli. Bħal hemm livelli ta' tgawdija, hemm ukoll livelli ta' tbatija fl-infern. U mhux kull min huwa fil-ġenna neċessarjament ħajkollu aċċess biex jara lill-Alla. Hawnhekk ma nafx forsi ġut minnkom jekk qatt ħsibtu għad il-kelma, għandilkomx minn raskom li għaxin għamur il-ġenna bil-fors ħanara lill-Alla, awtomatikament ħanara lill-Alla. Jew jirrekjedi ċertu kategorija ta' nies li għalkemm huma fil-ġenna, però xorta mhumiex ħajaraw lill-Alla. Il-premju tal-bniedem fl-aħħar mill-aħħar, the ultimate price of a man, of a woman, mhuwiex biss li salva, imma li jara l-kreatur tiegħu u jħares f'wiċċu għajn b'għajn, wiċċ b'wiċċ. Però Ġesu jgħidilna u hemm ħafna skritturi fl-Iskrittura, versi u passaġġi sħaħ fejn il-kelma tal-Alla tallimna li mhux awtomatikament kull min huwa ta' Kristu, kull min huwa salvat, kull min huwa imuret minn ġdid, bil-fors ħajra lill-Alla. Number 1, ovvjament, dan il-messaġġ irid ikun biss huwa speċifikament għall-Kristjan, għal dak li huwa mwieled minn ġdid, għal dak li skopra lil Kristu f'ħajtu, għal dak li aċċetta l-Ġesu bħala s-sit u s-salvatur tiegħu u vera irid jimxi miegħu qalbu kollha. Mhuwiex għal kulħadd, mhux għal bniedem reliġjuż, mhux għal bniedem dak li miegħu jew magħha jgħaddi kollox, mhux għal dak li qed jgħix ħajja li kif irid hu jew kif jidilha hi. Dan il-messaġġ huwa għal dak li bl-Ingliż jgħidulu aħna għal for the remnant church, għal l-fdal, għal percentage żgħir sfortunatament għal kemm huwa miftuħ għal kulħadd. Fil-ktib ta' Mattew, kapitlu 5, Ġesu jagħmel elenku ta' ħsibijiet. U kemm inni Kristjan 26 sena naħseb issa bit-1995. That's it. 26 sena għax vera jiġi. 1995? That's right, 25. Għal 26 sena din hija skrittura li ilha tberren ħafna f'qalbi. U ta' spiss naħseb fuqha. U meta nintaqa' ma' ċertu okkażjonijiet
fuq l-aġir ta' xi wħud li jsejħu Kristjani, kif jitkellmu ċertu Kristjani ma' Kristjani oħra bejniethom, kif iħarsu jimxu bejn xulxin bħala suppost aħwa fl-istess missier u fl-istess sid, Ġesu. Naħseb li ċertu aġir u ċertu kliem u ċertu attitudni, naħseb dawn il-Kristjani ma jaħsbux fuq din l-iskrittura. Meta nara ċertu tip ta' aġir attitudni bħalma diġà qed ngħid fuq magħkom eżaż aħwa. Ġesu jgħid vers 8. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom. Ħenjin huma dawk li huma safja f'qalbhom. Għax huma jaraw lil Alla. Ħenjin huma dawk li huma safja f'qalbhom. Għax huma, qed jagħmilha b'mod speċifiku Ġesu, huma dawk li jaraw lil Alla. Mela stenna ftit. Ġesu għamilha kif ikkwalifika li min ħajara lil Alla mhuwiex kulħadd min jgħid jiena nħobb il-bulej, jew min jgħid jiena nħobb il-bambin, jew jiena xi mmur il-Knisja. Mhux dawk biss, mhux dawk ħajaraw lil Alla. Imma Ġesu jikkwalifika u jagħmel eċċezzjoni. Hemm poplu li mhumiex fil-maġġoranza li dawn huma ħenin, huma mberkin ta' min jixtieq li tkun bħalhom għax infer kelma ħenin jew nkella blessed are tfisser to be envied, to be like that person. Tixtieq tkun bħalu. Number one, ftit huma dawk li huma ħajaraw lil Alla. Ftit huma dawk li huma fajnejn Alla jinsabu f'din it-tip ta' kategorija u li Alla jsejħilhom ħenjin minħabba speċifikament li għax qalbhom hija safja. Jew nkella kelma oħra pura. Jekk inti taqbad ħansemmi ħanejt lilkom eżis Kristjani, eżis aħwa River of Love, eżis Kattolċi, Protestanti, Ortodossi, Evangeliċi. Jekk inti taħseb daqsxejn fuq din u timmedita, kemm min Kristjani kollha li taf inti u ħanejdlek jiġifieri Kristjani kollha ta' kull denominazzjoni. Kemm minnhom taf li qalbhom hija qalbhom pura u safja. Ħafna Kristjani bil-kemm ma ngħidlekx li jiftaħru li jgħidu għax jien m'iniex perfett, u vera dik nafuha ħadd mhu perfett. Ħafna Kristjani kważi jiftaħru jgħidu għax jiena midneb, dik hija ereżija għax ma jistax tkun Kristjan u tkun midneb, jew int Kristjan jew int midneb. Tista' tkun Kristjan li xi kultant tidneb dik iva, imma ma jistax tkun fin-natura midneb u tkun Kristjan. Għax il-Kristjan mhuwiex il-midneb. Il-midneb huwa kategorija u l-Kristjan kategorija oħra. Biex inti tifhem dan it-tagħlim għalli jista' jkun qed tarani għall-ewwel darba, titmur tara messaġġi fuq YouTube fuq dan it-tagħlim. Spiritu, ruħ u ġisem, xi tfisser titwieled minn ġdid, il-wirtana fi Kristu, so on and so forth. X'jagħmlek safi u ħini? Mhux ħini għax ħini xi ħaġa oħra. X'jagħmlek safi? X'jagħmlek pur? Ħanilkom ħaġa oħra. Number one, inti tista' tkun imbierek u mhux bil-fors se tara lil Alla. Tista' tkun rajt mirakli f'ħajtek u mhux bil-fors ħatara lil Alla. Tista' tkun Alla jużak biex ixxandar il-Vanġelu, biex tevanġelizza, titlob fuq in-nies u dawn huma kollha opri tajba li Kristu jikmanda lil kull Kristjan biex jagħmilhom. Tista' Alla tjużak, tista' tkun pastor fuq pulptu, assisi of patri, sorru, papa, apostlu, profeta, ma tagħmilx differenza. Tista' tkun parti minn dawn in-nies
u mhux bil-fors inti awtomatikament tfisser li jien se tara lil Alla. Għax Ġesu qal hemm kategorija biss ta' nies wieħed biss li ħajaraw lil Alla. Dawk li għandhom qalbhom pura u qalbhom safja. Di mal-ewwel għal min qed jifhimni u min qed jisma' l-Ispiritu Santu jitkellem bħalissa. Għandha twaqqal biża' Alla fik u ddaħlek f'qoxortok. X'l-aħħar mill-aħħar, meta inti tasal f'dak il-jum li taf li inti ħatitlaq minn din l-art. U inti taf li ħatidħol f'eternità with no point of return back. Iddaħlek f'qoxortok u tgħid jien. Fejn jien qalbi? Fejn qalbi? Mal-mulej. Jekk għandek il-Kristu, jekk vera ġiltu bħala sidek u s-Salvatur tiegħek ħajtek, jekk inti ħallejt l-Alla jaħdem f'ħajtek, jekk inti provajt toġob il-Alla b'emilek, bi kliemek, bl-aġir tiegħek u fittix verament dak li jixtieq Alla, int salvat. Ismek miktub fi ktieb tal-ħajja. Mhuwiex, l-infern mhux jirħbek, grazzi mulej. Però qalbek safja. U x'jagħmlek qalbek safja? U kif x'jagħmel il-persuna li tibqa' b'qalba safja? Għaliex Ġesu jgħid li mhux kulħadd ħajara lil Alla. Infatti bosta nies li kellhom esperjenzi li mietu anka marru l-ġenna u raw il-ġenna, jiddeskrivju kif hija mqasma l-ġenna u ħafna minnhom infatti jagħtu l-istess xhieda u testimonjanza. U jgħidu anka ġew lura u jgħidu li hemm nies il-ġenna li għalkemm qegħdin fit-gawdija imma qegħdin f'post li ma jistgħux jaraw illa l-Alla fil-ġenna għandu tron. Jitkellem fuq għadi fl-Apokalissi kapitlu 19 sa 22, jitkellem fuq it-tron tal-Alla fil-ġenna u kien hemm il-ħaruf fuq. Sewwa jekk inti tixtieq tara l-Alla, taraħ wiċċ imbuċ. Jiena u inti rridu nkunu żguri li aħna nżommu qalbna safja. Qalbna pura. U qalbna pura u qalbna safja ma jfissirx li aħna perfetti jew nkella qatt ma niżbalja. Infatti, ħanorikom xi skritturi. Jekk aħna pereżempju ħanibda l-ewwel mill-ktieb ta' Ġeremija, morru fi ktieb ta' Ġeremija. Fi ktieb ta' Ġeremija, fit-Testament il-Qadim, Ġeremija, kapitlu 17. Halleluja. Ġeremija, kapitlu 17. Ismaw xtejt vers 9. Fuq kollox qalb il-bniedem kollha erq u mħassra min jifhimha. Qalb il-bniedem kollha erq u mħassra min jifhimha. Issa nafu wkoll fi ktieb ta' Ġeremija li Alla jagħmel profezija rigward li l-poplu tiegħu jagħtihom qalb ġdida. Minn qalb tal-ġebel jagħtihom qalb tal-laħam. Ovvjament fisser spiritualment, tfisser kien qed jiġi żmien fejn il-poplu tiegħu ikun dak il-poplu li huwa mwieled minn ġdid. Illum il-ġurnata, skont l-Iskrittura, aħna rċevejna qalb pura minn punto di vista ta' li aħna rċevejna spiritu ġdid. Ġifieri mwildin mill-ġdid. Issa l-ispirtu tagħna m'għadux mejjed bħalma tgħid f'Efesin kapitlu 2, immissa aħna imwilda mill-ġdid, ġejna mqajma ma' Kristu Ġesu u issa spiritualment isimna miktub fi ktieb tal-ħajja u aħna sirna tempju tal-Alla. Però b'daqshekk kif isser li aħna qalbna safja, l-attitudni tiegħi hija safja, l-attitudni tiegħek hija pura, int qiegħed fiċ-ċert li qed tgħix ħajja safja qudiem il-mulej. Ħamorru fi ktieb pereżempju, ejja morru naraw ftit passaġġi flimkien. Jekk aħna morru pereżempju fil-ktieb ta' Proverbi kapitlu 22. Proverbi 22. 22. Proverbs 22. Illejla l-messaġġ
ħassejt il-mulej li għandu jkun ta' speċjalment li ħafna minnkom qegħdin magħluqin fi djarkom u fi żmien li ma tistgħux tixxierku, ma tistgħux toħorġu, ikun żmien ta' riflessjoni. Biex once li intom toħorġu, ma toħorġux biss minn dar, ma toħorġu anke minn ċertu attitudni, vizzijiet, ħsibijiet, stili ta' ħajjiet u lifestyles li żgur mhux ħajżomlok qalbek pura quddiem Alla. Jekk inti tittara lil mulej, tarah wiċċ imbuċ, jiena u inti rridu ikonna dik l-ambizzjoni li nżommu qalbna safja. Proverbi 22, Halleluja, 22, u ħammorru vers 11. Jgħidlek il-mulej. Il-mulej jħobb lil minu qalbu safja. Il-mulej jħobb lil minu qalbu safja. Min jitkellem bil-ħlewwa joġbu lis-sultan. Il-mulej jħobb lil min għandu qalbu safja. Per eżempju, nista' ngħidilkom aħwa naf ħafna Kristjani u naf ħafna anke li jħobbu l-Alla. Imma meta niġi mbagħad biex naħseb f'xaħat li għandhom qalbhom safja, nara li hemm differenza. Nara li hemm differenza. U jiena u inti, jekk aħna rridu nkunu verament parti minn dak il-poplu favorit intimo tal-mulej, irridu konna qalben safja. Ġesu kellu qalbu safja. Mhux għax biss kien liben Alla, imma l-aġir tiegħu, l-attitudni tiegħu, il-qalb tiegħu, il-kliem tiegħu. Ġesu kien ta' wieħed qalbu safja. Ħanara oħrajn, per eżempju, fl-ewwel Timotju. Fl-ewwel Timotju. Pawlu jikteb lil ibnu spiritwali, Timotju. U jgħidlu, l-iskop ta' din it-twissija u l-imħabba li toħroġ minn qalb safja, minn kuxjenza tajba u minn fidi sinċira. Xi wħud ismgħu daqsxejn għax di tagħmel ukoll sens ma dak li titkellmu. Xi wħud billi tbedu minn dan intilfu fit-tlablib fieraħ lil Ġesu konna nsibuh il-ħablab paroli dak li ngħidulu bil-Malti, paroli żejjed, paroli fil-vojt, paroli fieraħ, kliem fieraħ. Xi wħud iridu jagħmluha ta' għalliema tal-liġi. Iridu jagħmluha ta' għalliema tal-Bibja. Xi jridu jagħmluha ta' għalliema ta' xiri Alla. Bla ma jifhmu x'inhu ma jgħidu jew fuq xiex qegħdin jinsistu. Ħanaqraħilkom bil-kontra. Jiġifieri, jekk nibda minn vers 6, Pawlu qed jgħid hemm xi wħud li billi tbedu minn dan, tbedu minn ċertu standard ta' ħajja ta' Kristu fi Kristu, intilfu fit-tlablib fieraħ. Iridu jagħmluha tal-liema tal-liġi bla ma jifhmu x'inhu ma jgħidu jew fuq xiex qegħdin jinsistu. U x'ġaralhom? Għalhekk il-kuxjenza tagħhom u qalbhom ma baqgħet safja b'fidi sinċira. Taraw aħwa? Meta jiena nara madwari, jenni 26 sena fil-mulej u qatt ma ħares lura, nara kemm rajt Kristjani jibdew il-mixja mal-mulej u kemm iġġarfu. Rajt intqajt ma bosta anka mexxejja spiritwali. Rajt mexxejja, per eżempju, ħansemmilkom raġel li Malta, kulħadd jafu. George tal-musew li għadu kif iggradwa. George tal-musew, jekk miser żball, kien jgħid ma jafx jikteb. Però dejjem bitbissima fuq wiċċu, dejjem kelma pożittiva, dejjem kelma ta' kuraġġ u dejjem jitkellem fuq Alla
U persuna li mhux bissu ħellu u raġel twajjeb u raġel tajjeb, imma tisimgħu ikelmek kellu ċertu umiltà u taf, għalmenu hekk naħseb jien u din l-opinjoni tiegħi, nemmen li kellu kien raġel ta' qalbu safja. Qalb safja. Ġesu, koma jkun kellek tintaqa' ma' Ġesu, żgur ma jitkellimx kif jitkellmu bosta Kristjani fuq il-Facebook. Kif jitkellmu fuq aħwa oħra fuq il-mulej, tal-mulej. Irrelevanti jekk inti taqbilx magħhom f'ċertu dottrina jew le. Kif fil-ktib ta' Ġud, pereżempju, ktib ta' Ġud, kif jitkellem kif ċertu Kristjani dbedu mill-fidi minħabba li jispiċċaw jistmellu, imaqdru, jajru, anka aħwa, awtoritajiet spiritwali u li l-om infusom jiġu jikkorrompu spiritwalment li l-om infusom. Tridu tmorru taqraw u studjaw sew, Ġud kapitlu 1. Meta nħares, per eżempju, madwari, nibda ngħid, il-min jien naf li naspira li nkun bħala jew nkun bħalu nies ta' qalb safja, qalb pura. Min tiftakar jisi, għaw Kristjani jitkellmu fuq Ġesu, u hekk għandu jkun. Però mhux kull min jitkellem fuq Ġesu ifakkarni f'Ġesu. Għax ċertu Kristjani jitkellmu fuq Ġesu biex juru kemm jafu, kemm għandhom għarfien. Jon kella biex ibaxxu lil ħaddieħor. Mhux qed ngħidlek li fejn hemm dottrina bl-aktar mod ċara, ħażina. Tkellimna dawn l-aħħar 4 ġimgħat fuq profeta fals ma jwaslakx għand Kristu, profeta ġenwin qatt ma ħajdlek muran ġa ħaddieħor dejjem ħajdlek muran Ġesu. Imma tkellimna wkoll u tallimna l-ġimgħa l-oħra li anke profeti ġenwini jagħmlu żbalji ġenwini. Jagħmlu żbalji. U xi kultant naħseb jien Alla jippermettihom dawn l-affarijiet biex jarbel il-qalb tal-poplu tiegħu. Ħalli jara kif jien u int niħħandiljawhom. Jekk aħna nkunux ħankunu dak li malajr nitfgħu naqbdu l-ġebla f'idejna biex insawdu l-loħtna jew insawtu l-ħutna, jew nkunu bħal Ġesu dak li aħna għax Ġesu kien l-epitomija tal-eżempju tal-imħabba jatti u jirrestawra. Fil-ktib ta' ejja morru fit-tieni Timotju. Fit-tieni Timotju issa. Kapitlu 2. Il-bniedem ta' qalb pura huwa persuna li meta tkun miegħu jew tkun magħha iwaqqaf fuqek ċertu seduzzjoni tal-preżenza tagħha. Li jresqek lejn mulej u jġelek tħobb il-Kristu. ċertu Kristjani kif naġhom jaġixxu ma' xulxin, inkluż mexxejja. Li kieku jien m'għandix il-Kristu, ngħid il-Ġesu tagħhom jien da ma rridx nafu. Għax jekk dawn huma hekk bejniethom, nala x'Ġesu għandhom. X'fidi għandhom. Daw jattakkaw jieklu lil xulxin bħalma qal Ġagbu fl-epistola tiegħu. Imsiken dawk in-nies li jagħmlu dawn l-affarijiet mhux biss qed ipoġġu ruħhom fil-periklu li żgur qatt ma jaraw lil Alla, għax mhux qed tkun qalbhom safja, imma tipoġġu ruħhom fil-periklu laqqas biss jidħlu fil-bib tal-ġenna u laqqas ixommu l-qadba. Alleluja. Fil-ktib ta' Timotju 2, vers 22. Ħanaqralkom il-vers 20. F'dar kbira ma hemmx biss tamir tad-depp u l-fidda ma wkoll tal-ewda u tal-foħħar. Xi wħud minnhom ninqdew bihom għalan ta' ġieħ, oħrajn għalan bla ġieħ. Jekk wieħed jissaffa minn dawn il-ħwejjeġ, huwa jsir biċċa tamir għall-lan ta' ġieħ. Tamir imqaddes ta' siwi għal sidu
imħejji għal kull emil tajjeb. Aħrab il-ġibdiet ta' żagħżugħa. Fittex bil-ħerqa sewwa. Jiġifieri biskop fittex li dak li hu sew. Il-fidi, l-imħabba, u slim. Flimkien ma' dawk li jsejħu l-mulej b'qalb safja. Taf li din hija kwalità li mhix ġaqsek komuni? Taf li din mhix kwalità komuni fil-ġisem ta' Kristu? Suppost għandu tkun komuni għax aħna suppost aħna nġorru l-qalb ta' Kristu. Allura meta inti taħseb fuq l-imħabba tal-missier li wliedu kollha kemm huma. Wliedu maturi, wliedu karnali, wliedu għadhom jibdew, wliedu li ilhom jimxu l-mixja. Meta taħseb kif aħna jaħseb fuq wliedu, l-attitudni tiegħek titbiddel ħafna. Immaġina inti għandek ibnek li inti wellit, jekk int mara wellit l-ibnek għażiż ħareġ minn ġufek reddajtu xi darba naqtu miegħek u dan jiżbalja u jsir kriminal. Ej li meta int taqta' qalbek minnu. Meta int xi darba taqta' qejsek minn dan it-tifel. Dan l-istess tifel li xi darba jkun għajatlek mami, daddy, ħabbek għanek. U għal xi raġuni għamel żmien il-bogħod minnek għax belaw id-dnub, bela droga, belaw xi ħaġa oħra. U inti tkompli tittamel dak it-tifel jerġa' jiġi lura u jirrestawra ruħu. Imma in the meantime għandek tifel ieħor. Minflok qed jgħin il-libnek jersaq lejk qed ikun ta' xkielu għax iktar jgeġġieħ il-barra minn darek. Dak kien ħu l-kbir fil-parabola ta' Ġesu Kristu tal-Iben il-ħali li mar il-bot kemm mar il-bot minn dar il-missier Liben li żbalja u mar berbaq ġidu Alla qatt ma kkanċellaħ. Kemm nikkanċellaw Kristjani aħna malaj? U hemmhekk turi qalbna. X'tip ta' qalb għandna? Ikkannix qalb pura, qalb safja, qalb li għandha l-istess taħbita tal-Missija. Fil-ktib ta' l-ewwel Pietru, kapitlu 1, l-ewwel Pietru kapitlu 1, jalla jkun dan messaġġ ta' riflessjoni biex jiena u int mhux biss ngħidu salvajna u għaddejna bi brix mill-bib tal-ġenna. Imma li aħna nkunu vera dak il-poplu b'qalb safja li naraw il-wiċċ il-missier u t-sidna Ġesu Kristu jiddi. B'kuntentizza u b'sodisfazzjoni fuq fommu u fuq bit-besfima fuq wiċċu. L-ewwel Pietru kapitlu 1 vers 22. Jew ħanibdew minn 21. 22. Intom naddaftu rwieħkom billi qattu għall-kelma tal-verità biex ikolkom l-imħabba sinċira tal-aħwa. Ħobbu l-xixin b'qalbkom kollha u bil-qawwa kollha. Skont l-Iskrittura fil-Proverbi kapitlu 20 vers 9, jgħidlek min jista' jgħid li jiena għandi qalbi safja? Min jista' jgħid li jiena żammejt qalbi safja? Ħadd. Għax bis-saħħa tiegħi u bil-ħila tiegħi jien m'iniex kapaċi nżomm qalbi safja. L-ewwel irid marid nagħmel irid nitwieled mill-ġdid. Però isimgħu wassa fl-ewwel Pietru 2. Fl-ewwel Pietru kapitlu 2. Vers 1. Warbu mela l-bot minnkom kull ħażen u kull erq. Warbu l-wiġġ bieħor u lejra u kull xorta ta' tqasqis. Bħal trabi ta' twelid ix-xen u għal-ħalib safi, il-ħalib tar-ruħ biex bih tikbru u ma taslu għas-salvazzjoni. Jiena u inti mhux biss aħna nkunu salvati, imma aħna nkunu wkoll ittrasformati. Jekk aħna tassew doqna kemm hu tajjeb u l-mulej. Ħamorru fi ktib tas-Salmi 101.
Meta jiena u inti nafu xi jrid il-mulej minna u ma nagħmluhiex, aħna qed iktar qed nikkorrompu bl-Ingliż sejlek to corrupt. Iktar qed nikkorrompu qalbna. Iktar qed inġibu qalbna l-oppost ta' safja u pura. Iktar ma jiena namxi, iktar u inti ma timxi fil-gburija, f'nuqqas ta' umiltà, iktar inti qalbek ħassir korrotta quddiem Alla. Tkun qed tpoġġilek innifsek u int stess tkun qed tinvesti biex qalbek tqarraq bik innifsek. Tispiċċa inti stess tqarraq bik innifsek. Meta inti ma tkunx kapaċi tkun umli, m'intix kapaċi tbaxx rasek, m'intix kapaċi tgħid sorry, m'intix kapaċi tgħid aħfilli, jew inti m'intix kapaċi tgħid il-ħadd ieħor naħfillek, jekk inti tkun xi ħadd li tibqa' żżomm f'qalbek, jekk inti tagħmel ix-xogħol tax-xitan bħal l-akkużatur tal-aħwa, qalbek ma tista' qatt tkun safja. Kif tista' tagħmel ix-xogħol tax-xitan u tara wiċċ Alla? Fil-ktieb ta' Luqa, jekk min se żball 21, Luqa kapitlu 12, skon għażi. Luqa 12, vers 13 u 14. Kien hemm aħwa żewġ aħwa. Issa dan Ġesu. U li Ġesu qallu wieħed minnhom, qallu mulej, ballem. Qallu hekk lil ħija li jaqsam il-wirt miegħi. U Ġesu fi kliem ieħor qallu hekk ara. Qallu sena ftit. Qallu li x'ħadd daħħalni nagħmel bejnek u bejn ħuk. Jiena min jien biex inkun imħallef fuqkom it-tnejn. Issa ovvjament nafu li Ġesu ħajġġudika d-dinja meta ġej. Imma Ġesu stenna. Fl-ewwel Korintin kapitlu 4 tgħidlek stenna. Taġġilx stenna. Għalhekk ħafna drabi inti, jekk inti tkun taf jekk hux qalbek safja u le, jew qed taħdem biex qalbek tkun safja, u llum ħanamlu dal-exercise. Lil min inti weġġek? Kemm titlob għaliha jew qed titlob għaliha? Lil min ikkritikak? Lil min abbandonak? Lil min tradik? Kemm titlob għalihom? Lil min ma jaqbilx miegħek? Darba kien hemm xi ħadd li għamel żmien jiġi l-komunità, però ma kienx Kristjan, ġast jiġi l-komunità. Li da beda jpoġġja raxmata videos kontra nies tal-Alla, baqatta bla ħabel u jikkritika biex imbagħad laqqas baqa' jimxi mal-mulej. Għodu attenti. Għax Alla ma jogħġbux dawn l-affarijiet li aħna nagħmlu x-xogħol tal-akkużatur tal-aħwa. Illum u l-mara tiegħu u wlidu kollha ġġarfu. Ma tintikomx parir jekk għal min irid jisma' jagħmel li ovvjament hemm ċertu nies mhux ħajsimgħu xorta waħda tgħidilhom kemm tgħidilhom. Bħal mal Ġesu qal tibatilhom il-messaġġieri tiegħi, il-profeti tiegħi tibatilhom il-kelma u xorta ma jridux jisimgħu ċertu aħwa. Imma min jagħmel dawn l-affarijiet ikun qed ipoġġi lil nifsu f'periklu għax kun qed jistieden spiritu ta' rebellioni, spiritu ta' kritikar, qalbek ma tistax tibqa' pura in the meantime, u inti tibda tiġi mqarraq u temmen il-gideb tiegħek stess. Però darba dal-persuna kont qedlu dak dak ir-raġel, dak il-persuna li inti tattakka. Kemm il-darba, kemm minuti sigħat qattajt titlob għalih? Sena ftit. Jekk Ġesu qalinna ħobbu lil xulxin, inkluż anke ħobbu lil edewa tagħkom. Jekk Ġesu qallek kitolbu għal xulxin u jtolbu anke għal dawk li jippersekwitawkom, dawk li jaqblux magħkom, dawk li jiġu kontra tagħkom, dawk li jweġġok itolbu għalihom. Imma minflok ċertu waħwa li spiċċaw qed jitħassru issa, jekk hemm minnhom li tħassru totali. Għandhom ċans għas-salvazzjoni? Għal Alla xejn impossibbli. Għal bniedem isir diffiċli ħafna.
skont il-Lut kapitlu 6, bniedem li jisma' twissija u jinjora, jkompli jisma' twissijiet u jkompli jinjorhom, ikun qed iġib qalbu mħassra mhux tal-libis, mhux safja. Meta jiena u inti nidimbu, Alla jafillek. U forsi inta tisma' dal-messaġġ illejla u għandek bżonn titlob maħfra. Għax qalbek ma tagħmejtx is-safja, ix-xitan ġablek qalbek ibsa. Bħalma tgħid f'Mattew kapitlu 24 vers 11. Għax ħadd għalik jew ħadd offens jew xi ħaġa ġrat li ma ġratx skont kif derlek għandha ssir skont int. Ħadd għalik ġejt offendut jew offenduta. U issa il-mħabba tiegħek lejn ħuk kesħet, birdet u issa titradixxi. Tinsa l-ġid kollu li kun salik u tkun kapaċi li f'qalbek dak il-persuna inti qtiltu għax battu. Forsi mhux fors persuna xi ħadd li inti kont tafu jista' jkun xi ħadd li jista' anke jgħix in-naħa l-oħra tad-dinja minnek. Żomm qalbek safja jekk tittara l-mulej. Żomm qalbek safja. Meta jiena u inti niskużaw id-dnub, inti tkun qed tibni layers ta' erq fuq qalbek. U qed tibni layers ta' amat fuq qalbek. Jekk jien il-ħażin nibda niskużah, pereżempju jiena naf nies li jgħidu li ma' Kristjani u bħalma tilkom il-ġimgħa l-oħra u ma jaħdmu għal rashom, joperaw għal rashom. Però mbagħad tarhom pereżempju jekk tara l-Facebook tagħhom ċertu ritratti, kliem. Però mbagħad qisu ma jimdomx problema jattakkaw xi ħadd ħu jew oħt fi Kristu. Mhumiex jindunaw kemm żvijaw qalbhom itħassret. Qalba jew qalbu m'għadux safja. M'għadix qalba safja. M'għadix qalba pura. Jekk inti qed fil-ħażin, jiena nista' ngħidilkom fl-esperjenza tiegħi u ma ħansemmi l-ebda l-ħadd. Nies li rajt jattakkaw nies oħra huma stess qegħdin mazzin fid-dnub. Infatti għalhekk jattakkaw, tax l-ebda bniedem talla li qatt jiena rajt vera xi darba jattakka l-ħuħ. Bniedem talla vera huwa dak li jiddispjaċih l-ħuħ u jitlob għalih. Il-bniedem li qalbu tħassret m'għadux jitlob. Kif tista' titlob inti għal dak li inta tattakka? Kif tista' tħobb lil dak li inta tikkritika? Qalbek m'għadux safja qiegħda fil-periklu tat-telfin. Halleluja. Tuħu pjaċir meta inti tara l-ħuk u l-oħtok li forsi inti ma rajtx għajn b'għajn magħhom. Li dawn ma rnexxilhomx. Ma kellhom suċċess f'dak li għamlu. Jew waqgħu. Inti qalbek kif tħossok tuħu pjaċir? Fl-aħħar leħqu Alla. Hekk tgħid ġo qalbek? Jew nkella xi ħadd żbalja. Inni ngħid jien. Tuħu pjaċir? Għax jekk inti tuħu pjaċir dawn l-affarijiet, inti waħda minn dawk il-kandidati li inti qatt minn ħatara lil Alla. Għax qalbek mhix safja u mhix pura, għax inti tuħu pjaċir bid-deni. L-integrità tgħinek iżżomm qalbek pura. Number 1 għedna li inti tkun imwieled minn ġdid. It-tieni tkun persuna li inti titma' lilek nifsek il-kelma tal-Alla regolari kull jum. 3. Kull jum fittex il-preżenza tal-mulej. Għanejdukom aħwa li jiena naqra l-Bibja hija ħaġa imma li nfittex il-preżenza tal-Alla hija xi ħaġa oħra. Believe it or not, jistgħu jsiru flimkien, imma mhux bil-forsi huma l-istess. Li inti tqatta' ħin fil-preżenza tal-mulej jew fi-skiet, jew forsi f'xnaqa mużika fejn hemm mużika ta' worship ima u ta' dura lil Alla fejn inti tesperjenza b'mod tangibbli il-preżenza tiegħu. Dawn l-affarijiet li ħajjinuk ħażhom qalb safja.
Għax jekk inti tkun viċin tisma' l-qalb tħabbat ta' Kristu, ċertu affarijiet ma tagħmilhomx, ċertu affarijiet ma taħsibhomx, ċertu affarijiet ma tgħidhomx. U laqqas tuħu pjaċir b'ċertu nies li jagħmlu dawn l-affarijiet. Alleluja. Il-raba punt qabel ma mmorru għas-Salmi 101, Salmi 101, Psalm 101. Salmi 101. Li nixin inkoraġikom eżiż aħwa hija li iqaf, aħseb. U f'kull sitwazzjoni, jekk inti kif tuża l-Facebook, kif tuża l-YouTube, jekk kif inti kif taġixxi ma' ħutek, kif taġixxi mal-pastor tiegħek, kif taġixxi ma' dawk ta' fuqek, il-leaders ta' fuqek, dawk li huma responsabbli għal ruħek, kif taġixxi lej dawk ta' awtorità, anke tel ċertu nies naf Kristjani kif jitkellmu fuq awtoritajiet governattivi u b'disprezz baxx. Mbagħad tara xi video ta' praise the Lord fuq il-Facebook tagħhom. Jiena mhux qed ngħidlek aqbel dejjem mal-mnexxija governattiva għax hemm affarijiet li huma fl-iżbal. Imma meta tiġi biex titkellem fuqhom, titkellem b'rispett. Għalhekk il-mulej jgħidilna itolbu għal dawk li huma fit-tmexxija. Eżaż aħwa, jekk hemm kelma lillum ngħidlek ara din hija kelma friska minn Alla s-sema għall-Knisja issa stess. Hija di. Il-Knisja tal-mulej fil-maġġoranza m'għandhomx ħiel x'battalja spiritwali hawn fid-dinja. Il-Knisja tal-mulej, qed ngħid il-Knisja ġifieri l-poplu Alla kollu, Kattoliċi, Protestanti, Ortodossi, Evanġeliċi, Pentekostali, Apostoliċi, Karismatiċi. Il-Knisja tal-mulej fil-maġġoranza m'għandhomx ħiel is-serjetà tal-battalja spiritwali li hemm fuq din id-dinja, fuq ruħek, fuq pajjiżna, fuq lidek. Help us, Lord. Salmi 101. Dan huwa wieħed mill-iktar salmi favoriti tiegħi. U morru u meditaw. Morru id meditaw. Illum intom li qegħdin fi djarkom, qed tisimgħu dal-messaġġ minn djarkom. Wara li naqtaw minn dan il-messaġġ, iddiskutu dan is-salm flimkien bħala familja. Iddiskutu bejnietkom x'jista' qed isir bejnietkom bħala familja, x'qed taraw, x'qed tisimgħu, x'tinvolvu ruħkom magħhom intom dawn l-affarijiet. U itkellmu bejnietkom biex tiddiskutu kif tista' inti, użaw punti li semmejtilkom jien illum, kif tista' inti iżżomm b'mod konsistenti qalb safja. Qalb safja. Halleluja. Salmi 101 vers 1. Nanni unxandar it-tjieba u l-ġustizzja li l-ek mulej irrid nanni. Irrid nimxi bil-għaqal fit-triq il-perfetta. Meta sa tiġi għandi? Inġib ruħi b'qalb safja ġewwa dari. Inġib ruħi b'qalb safja ġewwa dari. Li jiena nibda b'qalb safja hija mid-dar minn fejn jien nammar. Minn ġo dari. Nibda b'qalb safja mill-mixja tiegħi mal-mulej fix-xirka maħuti fi Kristu. Ebda ħaġa ħażina simgħuha kif aħna Alla qed jallimna biex nżommu qalb safja ħalli skont Mattew 5 vers 8 aħna nkunu fost dawk li naraw lill-Alla. Ebda ħaġa ħażina ma nżomm quddiem għajnejja. Jesus help us. Illum il-ġurnata kull fejn tħares Facebook, televiżjoni, internet, Twitter, għaw ċertu apps kelli neħja, infattaħ nida b'mat apert, għal min iritu qalb safja.
Għodu għaddej attenti minn WhatsApp, xieġi mabawt li lek, għaw app oħra, nizziltajna spiċajt ħassarta, wara ġimatej, Telegram, mimlija ħmieċ għahwa. U jek titqom nizom qalbi safja, neħjom daw l-affarijiet. Għax daw l-affarijiet ħassru lek qalbek. ċertu aħwa, ċertu ħbib li għandkom fuq Facebook. Tridu neħuhom. Ġesu jarawhom kieku l-posts ta' daw li qed jagħmlu. Il-kliem kif qed jitkellmu. Għaw hekk suppost jissejħu Kristjani dil-kelma F u l-kelma SH u l-komplement regolari jużawha fil-kliem tagħhom. Avolja m'għandhomx problema jattakkaw nistenna. Daw huma nies li huma mħassra. Fil-ktieb ta' Timotju jgħidlek, il-kuxjenza tagħhom ġiet imtarxa. Their conscience became seared. L-iskrittura tgħidlek. Ebda ħaġa ħażina ma nżomm quddiem għajnejja. Nobot il-min jagħmel il-ħażen. Għatu jekk Alla jrid imurtin il-grazzja nagħmlu messaġġ l-Alla li jobot. Qabli forsi qed berqu għajnejkom palissa. Imma taf li hemm affarijiet li Alla jobot aħwa. Nobot il-min jagħmel ħażin u ma norbotx qalbi miegħu. Issa ovvjament aħna ma nobodux in-nies, imma nobodu l-emejjer ħażina. Qalb imħassra inżomma l-bot minnu, mela l-kontrarju ta' qalb safja hija qalb imħassra. Qalb imħassra nżomma l-bot minni. Il-ħażin ma rridx naf bih. Smajta di? Smajtux qal fuq dak? Smajtux għamel dak? Ma rridx naf bih. Il-ħażin ma rridx naf bih. Min qas bil-moħbi fuq ajru lil dan jien neqirdu. Mhux ngħidlek mura qtlu da ġifieri, imma l-menu irdu minn ħajtek, neħħih minn ħajtek. Neħħihom ċertu nies li moħħhom f'ħadd ieħor. Moħħhom x'ħajamel dak u x'ħadamel dik, jew x'għamel dak il-pastor, x'għamel dak l-evangelist, x'għamel dak il-ministru. Moħħhom qalbhom imħassra. U jekk inti tagħmelha magħhom, anke jekk hum friends magħhom, kif tistinta qalbek iżomma f'safja? Aħraba. Ma rridx naf bihom daw l-affarijiet, min qas bil-moħħbi fuq ajru lil dan jien neqirdu. Ħa ngħidilkom stejjer aħwa. Peżempju naf stejjer ta' hekk imsejħa pastors li l-ewwel opportunità li jkollhom biex jgħidu kontra pastor ieħor jew kontra xi mexxej ieħor m'għandhom l-ebda problema. Anka nies li jiena forsi ma naqbilx magħhom ukoll niddejjaq ngħid kontra tagħhom niddejjaq. Nħossni ħażin fl-ispirtu tiegħi. U jekk inti għandek qalbek safja, inti għandek tħossok ħażin fuq dawn l-affarijiet. Għandhom idejquk. Min għajnejh merfuha u qalbu mkabra ma nistax inġerħu. Kemm nittolleraw affarijiet li Alla ma jittollerax waqt li ngħidu li aħna nimitaw il-Kristu? Inżomm għajnejja fuq it-twajbin tal-art biex dawn joqogħdu miegħi. Min jimxi fi triq il-perfetta danu li għadini, danu li jimministra miegħi u dan huwa li jimministrali dak li għandu qalbu safja. Dik li għandha qalba safja dan nuhu pjaċir li naħdem miegħu qalbu lej. Ma jammarx f'dar min jimxi bil-qerq, ma jżommx qudiemi min jitkellem bil-gideb. Għodwa wara l-oħra neqret il-ħżina mkollha tal-art biex inwarrab mill-belt tal-mulej il-kull min jagħmel il-ħażin. Eżis aħwa. Ħanamlu l-ewwel test illum u nitolbu. Lil min weġġek, ix-xitan juża dawn l-affarijiet l-esperjenzi biex jikkorrompilek iħassallek qalbek. Biex inti żżomm l-imrar f'qalbek u inti ovvjament jew ma ssalvax totalment għax hekk inti l-iskrittura tgħidlek ma taħfix ġnub il-ħadd ieħor laqqas Alla ma jseħħfilek ġnubietek, jiġifieri ma ssalvax. Jew kellek inti Kristjan u jirnexxilek taħfer imma żżomm imrar tgħidlix fuq, ma rridx intaqa' miegħu, ma rridx u inti
Kull opportunità li kollok, ovvjament, inti tinduna li maħfir xejn. Jew m'intix qed tipproteġġi qalbek biex qalbek tibqa' safja. Ix-xitan ħajuża dawn l-affarijiet biex fl-aħħar mill-aħħar jaħtaflek ruħi. F'dan iż-żmien, jekk aħna qegħdin verament f'ngħixu f'dawn l-aħħar ta' żminijiet, u Kristu qed waslilna din il-kelma, għażiż poplu tiegħi. Jiena rridkom tkunu poplu bħalma jgħid Salmi 101. Bħalma jgħid kliem Ġesu Kristu stess, ħenin dawk ta' qalbhom safja dawn huma li jaraw lil Alla. Jekk inti tixtieq tara lil Alla, u ħanilkom ukoll. Nies li fl-esperjenza tiegħi għandhom qalbhom safja. Daw bosta minnhom mhux l-ewwel darba li Alla vera jurihom viżjonijiet. Jinqeda bihom b'mod profetiku. Għax qalbhom hija safja. Jekk kiena qalbi hija ibsa, hija mħassra, qed inżomm id-dnub, niġġustifika d-dnub, nattakka l-ħija, nattakka l-oħti, kif jiena qalbi tista' tibqa' safja. Għalhekk jiena ngħid u nwissi b'imħabba għal dawk li anke jmexxu. Jekk inti ma taqbilx miegħi għandek kull dritt. Però jekk inti m'intix kapaċi tħobbni u titlob għalija, anke issa titlob għalija jekk ma taqbilx miegħi, u titlob għalija anke jekk taqbel miegħi, għax għandi bżonn it-talb tiegħek. Imma jekk inti m'intix ħadd tkun kapaċi tkun bħal Kristu u żomm u tipproteġi qalbek biex qalbek tibqa' safja, inti ħadd poġġi lek nifsek fil-periklu. Nfakkarkom aħwa. F'Mattew kapitlu 25, l-10 verġni li 5 minnhom biss daħlu, daw kollha kienu Kristjani. Fakkarkom fil-parabola tal-art u taż-żerrija li minn 100 madwar 25 biss daħlu u salvaw. U 8 biss kienu dawk in-nies li verament kienu 100% mal-mulej. Morru għamlu l-equation waħedkom. Mark 4. Illum inti ħantik ċans biex inti tibda tipprepara qalbek biex tagħmel qalbek safja. Number 1. Aħfer minn qalbek, minn weġġek. Troġ deni lil min għamillek il-ġid. Laqqas lil min għamillek id-deni, aħseb wara lil min għamillek il-ġid. L-Iskrittura tgħidlek lil min jirritorna deni meta rċeva l-ġid, il-ħażin, id-deni, id-demonju ma jitlaqx minn daru. Nies li ġarfu fi Kristu u ma baqgħux jimxu ma' Kristu, naf gżuz. Ma tagħmelx mhix impossibbli inti tista' tkun waħda minnhom jew wieħed minnhom, jekk ma toqgħodx attent, proteġi qalbek. Alla huwa qaddis. L-Iskrittura tgħidlek li Ġesu ġej għall-Knisja bla teba u bla tekmixja. Knisja pura. Fi-Ktieb ta' Malakija kapitlu 3 l-Mulej jitkellem kif aħna niġu purifikati bin-nar. Sew tal-Ispiritu Santu u n-nar ta' testijiet. Kapaċi tgħid xi ħaġa ta' ġid fuq xi ħadd li forsi weġġek minflok tgħid id-deni? Hemmhekk qed tippurifika qalbek biex qalbek tibqa' safja. Wow. Aħseb issa stess f'xi ħadd. Fejn żbaljajt indem. Jekk użajt il-Facebook tiegħek u il-YouTube tiegħek jew xi mezzi oħra tiegħek biex inti tħammeġ persuna. Anke jekk taħseb li għandhom jiġu mħammġa. Tkun ċint li tagħmilha dik. Anke Ġesu żamlura minna dik. Aħseb wara jien u int meta ħadd minna ma nistgħu ngħidu li m'għandniex x'imkien fejn nirranġaw f'ħajjitna. Apparti li hemm min li huwa m'għaddas fid-dnub. Ejn nitolbu. Jekk inti llum qed tisma' dal-messaġġ, il-Mulej qed ikellmek. Għejd it-talba warajja minn qalbek, għidlu missi qaddejs. Nixtieq li Mulej mhux biss inkun salvat imma nkun wieħed minn dawk li jiena nara wiċċek Mulej. Għatini l-grazzja li qalbi nżomma qalb safja qudiemek. Aħsilni bid-dem prezzjuż ta' Ġesu Kristu u għamel l-nar tal-Ispiritu tiegħek jħeġġeġ fija Mulej. Għamel minni dak li trid int Mulej. Millum il-qoddim, bl-erf tal-Ispiritu Santu, ħana proteġi qalbi u naraf li f'dak li ngħid u dak li nagħmel, sew fid-dar, sew fix-xirka, sew fil-Knisja, sew b'dak li poġġejt li f'idejja b'Facebook jew social media oħra u televiżjoni,
ħanuża dal-odda biex nagħmel mulej qaddis sew ġid għalija, sew ġid għas-saltna u għall-glorja ta' ismek. Grazzi tal-li salvajtni mulej, ippurifikani bin-nar tal-Ispirtu Santu u purifikali qalbi bid-dem prezzjuż ta' Ġesu Kristu. U kun int millum il-qudiem Sidi u s-Salvatur ta' ħajti fl-Ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Halleluja. Amen. Eżda saħu grazzi tal-li kontu magħna lejla. Mur kompli medita din il-kelma u mur tkellem għal mulej, u jgħidu urini mulej, fejn qalbi miex edha pura, fejn qalbi miex pura. Urini Spiritu Santu. Jekk inti din il-kelma birkitek, jekk inti parti mill-familja River of Love, u tixtieq inti tkomplitejna biex nwassal dal-messaġġ mhux biss fuq Facebook, YouTube, televiżjoni, u nkomplu ngħinu u nagħmlu nxandru l-Vanġelu mal-mezzi kollha lil mulej tagħna u għandna bosta. Inħeġġitkom biex intom tonaraw il-sidna, il-sidek, il-Ġesu, anka di, għodu attenti. Għax anka li mħabba għal-flus, mhux il-flus, li mħabba għal-flus, tikkorrompi u tħassar ħafna qlub. Alla m'għandux problema li inti kollok il-flus, basta ma jistax kollok il-mħabba għal-flus. U inti telliba di, billi inti turi li qalbek vera tal-mulej u pura u safja, billi inti tpoġġi l-ewwel inkluż anka fil-ħajja tiegħek il-mulej l-ewwel fil-erja tal-finanzi tiegħek. U għalhekk inħeġġitkom biex intom tibatu donazzjoni, offerta, l-ewwel frott tagħkom bħalma jgħidilna l-Iskrittura, tista' tibatu fuq Revolut 992393132, tista' tibatu tidħlu fuq il-website riveroflovemalta.org u tafsu fuq il-buttuna Donate u tistgħu tibatu bil-bank, check, wire transfer, jew kellha wkoll tistgħu tibatu messaġġ biex aħna nirċievu l-offerta tagħkom ukoll minn jitqalit. Ipija il-mulejtik il-grazzja biex inti tkompli żomm qalbek safja. Halleluja, grazzi tal-kon magħna. God bless you. Ciao, ciao. Halleluja.